ottimizmu għal familji u negozji. Kliem li jmorru lil-hinn mir-retorika politika u li verament jirriflettu l-andament tal-Gvern fl-ewwel sentejn tiegħu. Kienu dawn is-sentimenti espressi mill-imsieħba soċjali li waqt il-programm S41 analizzaw il-ħidma ta' din l-amministrazzjoni wara 24 xahar. Mill-GRTU, il-President Paula Bela fisser kif minn qabel l-elezzjoni il-Partit Laburista mmexxi minn Joseph Muscat kien diġà konxju mill-prijoritajiet tal-GRTU. Fi kliemu dan witta triq għal deċiżjonijiet li kien ilhom is-snin mistennija. Malli daħlet din l-amministrazzjoni, aħna bdejna nista' nsemmi ftit każi biex inkun iktar prattiku perkażu kellna il-każ tad-distributuri tal-gass li huma membri tagħna domna nkaxkru 5 snin biex wieħed jieħu deċiżjoni mal-Gvern ġdid. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-Ministru Konrad Mizzi li b'taħt id-diet miegħu intensivi sibna soluzzjoni u wara ftit 6 xhur 8 xhur sibna soluzzjoni u konkludejna. Tal-istess femma pożittiva kien iċ-ċemen tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali John Bencini. Minn dak li qed jiġri u minn dak li naraw bajnejna, ħafna affarijiet li jiġu diskussi ġewwa l-MCSD iva l-Gvern jisma' minnhom, forsi mhux kollox. Fost l-akbar riformi li wettaq il-Gvern sissa hemm dik fil-qasam tal-enerġija. Il-President tal-MHRA Tony Zara elenka tnaqqis fit-tariffi għan negozji bħala iċ-ċavetta għal aktar titjib fis-settur kruċjali tat-turiżmu. Dat traħħis kollu se jmur bottom line. La jkollok il-bottom line tajjeb, allura inti tista' tinvesti ħafna iktar fl-aġenda tiegħek. Fuq l-istess tema tkellem l-imprenditur Reginald Fava. Għandna kumpaniji f'pajjiżna illi se jiffrankaw iktar minn miljun euro f'sena f'kost ta' enerġija bit-traħħis ta' 25%. Dak jfisser illi se nsiru iktar kompetittivi, bordiri, se nimpjegaw iktar nies, se nesportaw iktar. Dan kollu fi kliem l-istess imprenditur jirriżulta fi gvern li qiegħed verament iwassal lil pajjiżna lejn il-quċċata tal-Unjoni Ewropea. Għandek gvern li jisma' mhux jisma' biss, għandek gvern li attwa u għandek gvern li kapaċi jieħu l-kritika u jgħid li żbalja.